Għal darb'oħra, l-Avukat Ġenerali għażel li jipprova jipproteġi lill-Ministri tal-Kabinett Laburista. Dikjarazzjoni tal-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija appena ħareġ mill-qorti. Għal darb'oħra rajna li l-Ministri tal-Gvern ġewaw illum biex jaħarbu mill-verità, biex jaħbu l-verità bl-assistenza tal-Avukat Ġenerali. Fil-kawża tal-appell li qed jagħmel Adrian Delija talab biex it-tliet ministri Konrad Mizzi, Chris Cardona u Edward Scicluna jgħidu li għandhom kopja ta' rapport sħiħ dwar l-inkjesta Igrant inkella minn fejn ġab l-informazzjoni dwaru. Dan hekk kif huma ikkwotaw mir-rapport f'kawża dwar il-Vitals Global Healthcare. Adrian Delija qed jitlob li rapport sħiħ ta' 1500 paġna jiġi ppubblikat. Kull ma rridu f'din il-kawża illi toħroġ il-verità, illi rapport illi hemm, illi jeżisti li jaf bih kulħadd, illi għandu l-aċċess sħiħ tar-rapport sħiħ għalih biss il-Gvern Laburista. Ikun aċċessibbli għall-Oppożizzjoni, għall-kap tal-Oppożizzjoni, għall-medja, għall-pubbliku. Dan il-Gvern ma jridux. Dan sar fid-dawl tar-rikors ippreżentat mill-Ministri biex ma jiġdux f'din il-kawża minħabba li skont huma għad hemm proċeduri kriminali u inkjesta pubblika għaddejja għaldaqstant mhux sew li huma jagħtu x-xhieda tagħhom. Fil-fatt, l-Avukat Ġenerali Peter Grech f'isem it-tliet Ministri qal li ħadd ma jista' jiġi sfurzat jixed. U min-naħa tiegħu il-Prim Mħallef qal li ma jistax jisforza lill-Ministri jippreżentaw kopja jekk għandhom. Ħannibqgħu niġġieldu biex toħroġ il-verità u mbagħad jiġġudika il-poplu. Dak li ma jridx jurikom il-Gvern ħatorjulkom l-Oppożizzjoni. Dak li jrid iżomm moħħbi l-Gvern, l-Oppożizzjoni fid-dmir u jrid jirnexxiela toħorġu fil-pubbliku. L-Avukat Vince Gallia li qed jidher f'isem Adrian Delija qal li anke l-Avukat Ġenerali għandu jispjega kif l-ewwel ta' kopja biss lill-Prim Ministru Joseph Muscat u wara għadda kopju wkoll lill-Ministru Owen Bonnici, lill-Avukat Paolo Lija u lil Kert Farrugia minkejja li dawn ma kinux involuti fl-inkjesta. Il-kawża tkompli fit-18 ta' Novembru bil-Prim Imħallef jgħid li l-kawża trid tinqata' sal-aħħar ta' Diċembru li ġej.